Yes, I wanted to be there because I wanted to look so bad. Is-sindku tal-Partit Nazzjonalista ta' Taslima John Pillow talab presidenti biex jieħdu paċenzja bl-iskart għax kien se jżommu hemm apposta għax irid li jidher ħafna ħmiex f'konferenza tal-aħbarijiet li kien se jagħmel ma' sħabu sindki tal-Partit Nazzjonalista. One News huwa informat li tinġra diversi drabi u dan intqal lil diversi residenti u saħansitra dan hu provat b'recordings li jeżistu. F'wieħed mir-recordings li wasal għand One News, Pillow jinstema' jgħid li hu stess ħar ritratt tal-ħmiġ li nħareġ ħażin u m'għamel xejn dwaru għax kienet jitlob li jkun għadu hemm għax kien se jsejjaħ il-midja. Fil-fatt la ġixxa bħala sindku u lanqas informa lil xi awtoritajiet oħra għax f'moħħu kellu biss li fil-konferenza tal-partit juri ħafna ħmieġ kif qalulu mid-dar ċentrali. Today there's going to be a press call organized between Slima, St. Julian's, Sweetie, local councils. We're going to go around with the press to see these kind of garbage. Din il-konferenza tal-aħbarijiet tassew kienet saret mill-Partit Nazzjonalista u għalija kienu attendew sindki oħra tant li mhux esklus li ġara l-istess f'lokalitajiet oħra. Pillow li qal li kien qed jitkellem bl-Ingliż għax ma kienx jafu wiex qed jitkellem ma' xi ħadd Malti jew Ingliż qal li kienu li rid iżżibel ikun hemm għax irid li s-sitwazzjoni tidher ħażina ħafna. Yes, I wanted to be there because I wanted to look so bad. Pillow għalli l-ħmieġ li tħalla hemm kien imbagħad se jnatfu biss wara li jkunu telqu l-ġurnalisti u lil min kienet ikellem qallu biex iżomm kollox għalih. The press call is done and the tour around the places where there are garbage like this and will be cleared. Okay, keep this for yourself for the moment, please.